Dan il-podcast joffri spazju fejn il-mistiedna jesprimu l-ħsieb personali b'mod liberu u responsabbli fuq suġġetti varji, mhux neċessarjament ikun hemm qbil mal-opinjonijiet tal-mistednin. Għalhekk nistiednu lill-udjenza sabiex tevalwa l-argument miġjub u bl-ebda mod ma jsir attakk personali fil-kummenti. Hija l-intenzjoni tal-produtturi li dan il-podcast ikun spazju fejn il-libertà tal-espressjoni tiġi dejjem imħarsa b'responsabbiltà u b'rispett sħiħ. Perhaps we need some outside universal threat to make us recognize this common bound. I occasionally think how quickly our differences worldwide would vanish if we were facing an alien threat from outside this world. Nilqakom għal il-podcast oħra l-lum ħantukom daqxej ta' update fl-imkien għandi il-kejta l-lum. L-lum politi għedin kejt. Ġbin. Konna fuq niskata. Fajna ġejjen straight l-lum. Mela, Kate, the age of disclosure. Għal min ma jafx għadu kem ħareċ dokumentarju ġdejt ta' Dan Farah jismu The Age of Disclosure, tistaw tarawh fuq Amazon Prime. Issa ħafna nies jgħidu li ma nistax naraħ, ejwa vera, provajt naraħ bil-VPN jien, beda jgħidlinduna li għand il-VPN, un bat minn hemmhekk rajt kif għamilt biex rajtu insomma, rajtu darbtej. Ara ħanajdu kif inhi, jiena l-opinjoni tiegħi personali. Għal min dan dal-fenomenu tal-UFO għatma sema bih jew forsi jixtieq jitgħallem fuqu, għandek ġabra ta' informazzjoni kbira li ħassibu kollha ġu dokumentarju wieħed. Però għal minnu bħalna li xeba jirriċerka xeba jisma' ma sema xejn ġdid. Ekku. Sewwa. Xi ħaġa li interessatni ħafna pereżempju l-mod kif fetaħ Christopher Mellon illi qal li ġejna noticed, il-kelma Ingliża qal we have been noticed by an intelligence outside of this world. Issa meta tajt outside of this world, rataj li extraterrestrial. Eventually fil-dokumentarju ħadd iskopri, ħadd isma' illi hemm ħafna hypothesis oħrajn x'jistgħu jkunu. Huma din imexxu dik in-narrattiva li dawn huma ġejjin minn eħel baħar. Sewwa. U għedin jgħidu wkoll illi anki jista' jkun hemm bażijiet taħt il-baħar. Xi ħaġa li dejqitni fih il-mod kif preżenta ruħu Lou Elizondo pereżempju quddiem dak il-whiteboard, il-blackboard u iswed jagħti lecture. Jiena rajtu naqra condescending dak it-tip ta' messaġġ li qed jipprova jgħaddi, rajtu naqra tipo isma' li qed ngħid jien, qed nagħti lecture u intom qed titgħallmu minn għandi u jiena dik dejqitni dikka. Intqalu affarijiet interessantissimi u pereżempju dak l-uffiċjal imlaħħaq dak ġdid ukoll. Ejwa, tajli x'ismu għax insejt. Għax ġas biex ikunu jafu n-nies ukoll 34 officials li tkellmu fuq dan id-dokumentarju, ġifieri mhux qegħdin nitkellmu. Li ma kienx hemm David Grush. David Grush ma derx, George Knapp ma derx, hemm nies li ma derux Jeremy Corbell, imma jien naħseb li Dan Farah rid jiffoka iżjed fuq dawk in-nies li tipo jafu iktar l-informazzjoni. Fimt? Imma mill-aħħar interview li ta' David Grush jisu għandu first hand knowledge. Issejwa, għassek qal li għandu first hand knowledge u li anke tkellema wkoll ġo skif mal-Kongress. Jiena rajtu xi ħaġa pożittiva li qed inkomplu mmexxu n-narrattiva u nkomplu mmexxu d-diskussjoni fuq dan is-suġġett. Però kont naqra żgħira ddiżappuntat. Anki jiena pereżempju beda jagħti hints li jkun qablu. Għazab għassemmeħ xejn. Eżatt. Ġifieri kon qablu qabel osab minn għalija. Eżatt. Mbagħad ġie osab u issa. Mbagħad ejtib. Ejtib.
Spiegaw x'inhuma daw, eżempju, jiena ma nafx x'inhuma. OSAP kien program da pratikament kien hemm Senator Harry Reid u ġie affiġġinat mill-miljonarju Bigelow, insomma, u ddiskutew flimkien fejn da Reid għamel ħareġ tender biex jinvestigaw Skinwalker Ranch fejn jiġru l-affarijiet ta' strambi ħafna. Paranormal. Kollox ġo keffa waħda tista' tgħid, UFOs, Bigfoot, entitajiet blar jisom, entitajiet ħirġin minn ġo wormholes, werewolves, klib ġo l-suits, ipejpu sigaretti, kien hemm affarijiet naqa strambi. Naraħħa farfeċ ta' Farfeċ di, wejwa. Għax il-mod kif jiddeskrivu ċertu affarijiet darba minnhom kienu wkoll semmew il-Dino Beaver. Il-Dino Beaver, ejwa, dak kon Callagher. Kien jiet ma' oħra fil-post u raw da Dino Beaver. Imma mbagħad kien hemm dana u konablu, fej konablu kien hemm x'ismu liħor Madonna, Eric Davis. Eric Davis kien ħajkwista UFO minn Lockheed Martin, għax pratikament l-avvanzi staġnaw, ma setawx javvanzaw iżjed, għax kien hemm kollox compartmentalized. Ġifieri li tagħmel l-lemenija ma tafx x'inhi tagħmel li tix-xelogija. Allora daw kienu qed jaħdmu fuq pereżempju minn propulsion, minn il-materjal u ma kienx hemm komunikazzjoni bejniethom. U biex jagħmlu l-avvanzi, da Eric Davis propona budget ta' xi 55 miljun kien minn għalih minn istess balla kon qablu u ma ġiex approvat mbagħad. Allura l-UFO baqa' għand Lockheed Martin. U issa dal-aħħar rajna li Lockheed Martin qed tipprova teħles minn dal-UFO li għandhom. U bat kien hemm Jay Stratton, ejwa. u għamlu ATIP. Kien wieħed min-nies ħanajtek il-pionieri ta' ATIP. U ġie ingaġġat ukoll x'ismu Lou Elizondo wkoll fil-programm ta' ATIP. U mbagħad ovvjament nafu l-istorja ta' ġara Lou Elizondo li ħass li qed jiġi ħanajtek misinformat minn ħafna affarijiet u mbagħad ħareġ bħala whistleblower Lou Elizondo wkoll. X'taħseb li hemm hemmhekk? Skinwalker Ranch taħseb li hemm xi ħaġa taħt l-art? Jew qed iġġebduha Jiena naħseb li Skinwalker Ranch hemm xi ħaġa mhux m'hemmx, min naħseb li hemm xi tip ta' portal jew xi dimensional shift xi ħaġa hemm żgur ġifieri għax l-għet anki jek tara l-history tiegħu ta' Skinwalker Ranch anke fi żmien ġifieri meta kien okkupat minn meta kien hemm ix-Shermans l-ewwel. Le qabel ix-Shermans kien hemm xi familji oħra. Le qabel ix-Shermans qed ngħid jien qabel ix-Shermans fil-passat. Hemmhekk kien sit ta' kien hemm il-Sioux Indian. Navajo, sorry. Kien hemm in-Navajo u dejjem esperjenzaw għax seħħtu l-art hemm. Seħħtu l-art, eżatt, għax dan ikun ħaduha minn għand is-Sioux xi ħaġa kienet u s-Sioux seħħtu ilhom. U għand ikun din l-istorja tal-Skinwalker kienet li l-Skinwalker huwa persuna xaman sewwa illi dan jista' jitrasforma ruħu f'annimal u ġeneralment tkun jitrasforma ruħu isu f'tipu ta' werewolf. Minn hemm ġej l-isem Skinwalker Ranch. Mbagħad xtraħ Robert Bigelow, ovvjament daw jagħmlu esperimenti għall-ewwel kien sigriet, illum inxtara mingħand x'ismu? Fugel. Brandon Fugel. Daka interessanti l-ewwel darba li rajt fuq Skinwalker Ranch kont ngħid imma da x'inhu George Knapp. Kien ta' konferenza stampa xi 2009 jew 10 minn għalija. U wara dak il-konferenza li ta' kienu sarqu dak tal-Margate. Kienu ħarġu dak il-ktieb. Kienu ħarġu dak il-ktieb, ejwa, Hunt for the Skinwalker. Hunt for the Skinwalker, un bat Skinwalkers in the Pentagon. The Pentagon, dak huma żiġġiex kotba interessanti għal minn għandet nejli u mat nejli u maqrajtom, interessanti ħafna. Dak interessanti dawk kostja kif fil-nis tal-Pentagon l-esperienza u koll hija xi ħaġa verek
kif naqbad ngħidlek għax jisek ġarrejt xi ħaġa miegħek men. Xu ma jitkellmu fuq dik il-hitchhiker effect. Fil-fatt, hemm programm kienet interessanti, kienu għamluha by the fire, kien hemm anke dak il-kantant Robbie Williams, mhux Robin Williams, dak dejjem nitfixkelhom jien. Robbie Williams, George Knapp, Jeremy Corbell, unsejt minn kien hemm iktar magħhom. Kienu din jiddiskutu around the fire, insomma, u kienu esperjenzaw ħafna affarijiet. U George Knapp kien esperjenza first hand il-hitchhiker minn hemm ġiet dik tal-hitchhiker. Mhux George, il-mara tiegħu. Il-mara tiegħu, interessanti, għax hu kien qatt hemmhekk li jsieħu ma ġralu xejn. Eżatt, hu ma ġralu xejn, ma mbagħad meta mar lura d-dar. Esperjenza tal-mara tiegħu. Jew jesperjenzaw dawk l-orbs. Ejju, niftakara dik kien programm. Kellna nies li esperjenzaw l-istess wara xi ħaġa. Aħna per eżempju, waħda mis-CA5, jekk mhux sejjer żball dik li konna minna s-sena l-oħra, jew dis-sena f'April, dis-sena kienet. F'April kien hemm min kien qalenna li ġi biex jitlaq u l-karozza ma startjatlux. U mhux tajli orajt xi ħaġa kbira biex ma startjalekx il-karozza. Ma kien hemm min esperjenza affarijiet oħra, per eżempju kien hemm min laqas id-dawl marid jixallu l-wipers twieqi u mat kif tela ġi jaħdem kollox, kien hemm min esperjenza l-arloġġi, il-mobiles u l-arloġġi, anke l-arloġġi tal-idej. Li mmorrulhom sejja lura, pereżempju jiena di qatt ma esperjenzajt hemmhekk, kemm il-namla miġra l-ferħa ġifieri. Għalli wrong time zone. Jien niftakar. Għax kien minnhom x'għad kien qalli isma' qalli sar il-ħin, qalli nibdew CA5, ħares lejn l-arloġġ għattilhom għadu l-ħin ta' x'għad qalli le ta' pereżempju l-10. Għatlu le d-9 ta' jena, għatlu xaħġa kienet, bat qabel xaħat jħor għalli le l-10 ta' jena t-possibli għatmar li l-ura l-arloċ, babdajt nitċekja ma dakum għalli jħor u għindunajt illa ħafna nies kellhom l-arloċ sija l-ura, sija l-qoddim. Mentri ma konniex nafu għakkux taħħom tajjeb jew tijaj tajjeb. Bdejna mbagħad, meta bdejna naraw dil-biċċa xogħol, u tinsiex dana kien hemm min mhux smartwatch kellu, kien hemm min kellu ġifieri pereżempju arloġġ li mhux qiegħed connected mal-internet tu hekk. Pereżempju, l-arloġġ tiegħi qiegħed illinkjat mal-iPhone. Fim peress li Apple Watch għalhekk imulli lura l-iPhone, imulli lura awtomatikament l-arloġġ. Ma kien hemm min kellu arloġġ normali ngħid hekk mhuwiex smartwatch. Tibda tgħid imma di, allura fimt vera, x'imbagħad tibda saqsi, inti tibda tgħid stiedaw l-kombinazzjonijiet kollha. Karozza ma startjax, l-oħra ma bidix ixalla r-radio u hekk. Dikun anke Mirko esperjenza u xi ħaġa u dikjenar. Ejju, ma tiegħi essaċi naqas spjegabbli. Għax fil-karozza bdejt li tiegħi interrupt u mbagħad ndunajt li dak jista' jkun an emergency signal li over id-data tad-dashboard. Alright. Jien naħseb li nemmen li kollox huwa spjegabbli ta' jien naħseb li anki dawn l-arloġġi li marru lura tipo jkunu qabdu kif attenti time zone differenti għax hemmhekk Għalli wrong time zone. Niftakar, Kien għalli fuq il-mobile, wrong time zone, madonna, fejkun fajt. Ma affarijiet strambli, mbagħad ma tibdew jiġru, awtomatikament inti tibda tħokk rasek. Imma eżempju għandna xi ħadd ġej suppost li wara ra UFO u mbagħad bdiet esperjenza del mara xi ħaġa d-dar. U l-UFO ratu eżempju ma kienx twila l-esperjenza 10 seconds kollox kemm ġat 10 seconds ħafna ta' ġast ratu l-ewwel esperjenza tiegħi damet tieni waħda mhix daqshekk it-tielet waħda damet għall-ostja. Jiġifieri kien hemm stretch anke fis-CA5 idumu jidhru. Fis-CA5 speċjalment dik ta' April. Għalhekk qed ngħidlek hija short 10 seconds. 6 minuti. Mill-10 le ta' CA5 ta' April, mill-10 sa' nofs il-lej għandek kondom. 22 minutes kien il-footage. 22 minutes. Imma le daka xieġbet jiena, imma jiena minn xkien rajtom sa' xkien ġejt biex nitlaq, xumbat kem ħaddu memmek tipo. Mbagħad f'nofs il-lej niftakar waqaf kollu. 10 seconds ratu ġifieri, u fuq ġast ratu. U esperjenza ta' affarijiet wara. Mhux esperjenza ta' affarijiet wara ġifieri. Hija esperjenza tiegħi pereżempju bdiet tisma' ħsejjes id-dar, affarijiet qedhom x'imkien u ma ssibhomx, u mbagħad issibhom wara ħafna żmien. Wara ħafna żmien iżin di għamlet xi xarejt esperjenza u mbagħad waqaf kollox.
Tara sajjan, jien meta rajt l-ewwel darba fit-2007. Eżatt ftit wara ftit xhur, ġifieri, kelli l-esperjenza ta' dik il-mara ta' nofs ta' triq ngħidilha jien. Sewwa, qabel mit-2007 lem qatt ma rajt xejn. Jiġifieri ma nafx forma ta' hitchhiker effect li dak iż-żmien kont għadna qasna fl-teżisti jew qatt ma semmit. Di għandi kurżità fuq jiena ta' kif il-fenomenu jażel ċertu nies u jikkomunika interrektja ma' ċertu nies. Dik ngħidlek il-verità jistaqsu li ħafna u ngħidlek il-verità l-bieraħ x'ħadd qalli. L-bieraħ kombinazzjoni x'ħadd qalli għalli ma nistax nifhem, għalli kif pereżempju inti tara u tesperjenza aktar minn darba. Għalli u ħadd ieħor għalli qatt ma ra xejn f'ħajtu. Jiena għatlu jiena naħseb għatlu li once li tinnutaħ il-fenomenu u awtomatikament jew inti tagħtih l-enerġija għal dal-fenomenu ġiet tiffoka fuq, iktar jiġrilek jinnotak lura. Sejtmi, rajt xi podcast, ma nafx jekk hux Diana jew oħra Ross. Fej bdiet tgħid li jekk inti tinvestiga u tispija l-fenomenu daħ jispija lura fuqek. Jien hekk ngħid l-istess. Li once li inti tħares leħ, tħares lem u tbabas dawk l-affarijiet, jibdaw jiġrulek affarijiet. Imma eżempju bħal dil-mara li ratu 10 sekondi, sawa? Dim l-ebda interess ta' UFO jew hekk ma kellha. U ġiet kellimni qalt li ġejt inkellmek qalt li ma nafx il-min ħankellem. Min jaf sajan, min jaf għal xi xrat, min jaf għal xi xintażlet biex tara, fimt? Istja għalhekk hawn baqbad dik li batlek jiena fuq id-dem li jista' jkun id-dem mid-dem u mhux just il-post jew ikun il-persuna sensittiva. Għarejx negativ, per eżempju, esperjenzajtu rajt. Ejja, mhux hekk lemma, per eżempju, teorija tiegħi l-ipotesi tiegħi li peress li d-dem huwa l-iktar wieħed antik, allura minn ikun ikun iktar sensittiv għal paranormal u hekk. Eżempju, minn l-analiżi li għamilna ġifieri nistgħu nagħrik il-messaġġi tan-nies u hekk li meta nsaqsihom xi blatt typo ma nafx hekk għax smajtni ngħidhom. Saqsihom xi blatt. Dejjem skoprejt li daw jew ikunu jew ikollhom parents jew xi ħadd viċin tagħhom minn familja, ġifieri għalhekk jien naf peress li huwa primittiv, il-propja dem li beda l-bniedem bih, mbagħad inti għandek lej negativ, pozitiv u mbagħad għandek B u ħafna minn dawn l-affarijiet. Inti David Polaitis tal-Missing 411. Dak ġiel semmejtulek. Reċenti ħareġ dokumentarju wkoll interessanti. Dak għamel riċerka li kien għamel sab il-ħafna Ġermaniżi jiġu abducted. Ħareġ dokumentarju sa David Polaitis. Interessanti nsejġ ismu. Anki jiena fuq il-Bigfoot. Dak l-ewwel wieħed, issa ħareġ fuq l-UFO, Missing 411 the UFO Connection. Ħareġ ieħor issa. Ejja. Alright, għadna ma. Timberxit fih. Alright. Minn hemm iżjed għax sabu li minn 110 samples ta' xar, saliva u hekk kien hemm tnejn minnhom li hemm DNA imħallat ma tal-bniedem imma parti mid-DNA min-naħa tal-missier mhux magħruf. Għadu unknown. Wieħed minnhom għandu 1700 sena is-sample u l-ieħor meta early 1900s ġifieri. Skoprew dan x'ismu. Meta kien hemm dak tal-kebin, meta ma nafx jekk tafix. Kien hemm daw li marru jħaffru għad-deb u attakkawhom żgur, mela meta bdew jitfawlhom il-ġebel. Il-ġebel eżattament. Issa wieħed minn dawk kien meta il-Bigfoot daħħal idejh u reġa' ħariġa ħalla troffa xar. U minna analizzawhom u qablu daw iż-żewġ samples. Rock Canyon għandu. Rock Canyon, ejwa. U analizzaw iż-żewġ samples u skoprew li minnaħa tal-missier ma dak. Il-braħ kien fuq ta' Jeremy Corbell. Ma rajtux. Ejja, fuq weaponized. Taf li nsemmi l-Bashar kultant. Per eżempju, Bashar issa naf li forsi hemm kontroversja kbira fuq u jiena. Dak Gerald iħobbu. Ma tantx nemnu, Gerald minnu. Ta' 3 Auto Motors. Dejjem isemmihuli. Vera? Ejwa. Il-messaġġ sabiħ.
Le, l-messaġġ tal-ġen, no. Ma dik komedja li għamel fil-bidu. L-istess messaġġ ta' Dolores Cannon. Ġifieri, all right, jiena għalija li tiċċenilja għalien u l-mod xjajt u kif nafu li beda fil-verità Bashar kien jiċċenilja mara fil-bidu, kien jiċċenilja jgħid entità mara. Però di fid-dokumentarju l-aħħar wieħed qatt ma semmija. Issa, Bashar dejjem jgħid illi l-Anunnaki sewa, meta ġew fid-dinja tagħna, ġabu magħhom daw il-demigods li kienu iġiġi. U għallek li kienu rribellaw kontrihom, għax kienu weak, u ħafna minn dal-affarijiet u rriedu isibu kreatura fid-dinja tagħna biex joħolqu slave. U Bashar jgħid illi Sasquatch, Bigfoot, kienet dik il-kreatura li kienet tgħix fid-dinja tagħna, illi ħaltu d-DNA tal-Anunnaki tagħhom, ġifieri, ma Sasquatch minn hemm ħareġ il-bniedem. Lalla. Bashar hekk jgħid. Għalhekk ġew le kif imma? Farfetch imma. Għax hekk tara kif huma depicted l-Anunnaki mhumiex. Għalhekk jgħidulek li we were created in God's image, fint jekk huma dawn huma l-gods, we were created by their image, u bħal speċi. Mhix jisom bħalna l-Anunnaki, naqra ikbar minna. Kemm tigra jiġi li għattus. Anunnaki ma teżistix, Annu. Issa jiena dil-istorja jisa ta' Zachariah Sitchin u żied daħħal il-Bigfoot fin-nofs. Zachariah Sitchin ifimni ħafna mill-affarijiet li qal jagħmlu sens ma ħafna mill-affarijiet li qal ġew pruvati li mhumiex vera laqqas. Kien hemm interpretazzjoni ħażina u kien hemm anke translations tas-Sumerian tablets ħżiena. Jiġifieri fil-verità. Tal-pjaneti għadha tajba. All right, li kienu jafu bil-pjaneti tas-sistema solari tagħna, all right, vera. Mhux huma biss kienu jafu bil. Huma biss li min kien biżżejjed intelligenti kien jinduna li aħna tinduru ma xi ħaġa mhux. Pereżempju fis-Sumerian tablets anki jekk tara sew hemm waħda mill-glyphs tagħhom hija DNA strand. Ejwa dik li qiegħda mdawra hekk. Spire l-ewwel. Basta dak iż-żmien kienu jafu li d-dinja għandha wadha d-dur ma' xemx u għataw min jaħseb li d-dinja. D-dinja ċatta l-biera semmejta kombinazzjoni. Bashar taf xi jgħid ukoll. L-dinja ċatta. Bashar jgħidlek. Is-serjetà di ħanajlek jiena lek ma nemmnux il-Bashar, għax Bashar jgħid ħafna affarijiet. Jikkontradixxi lilu nnifsu u Bashar dejjem jitkellem fuq probabilities, ġifieri f'univers ieħor f'dimensjoni oħra, id-dinja hija ċatta. Kemmu bravu. Allora, f'kelma waħda, f'dimensjoni oħra jiena rbaħt il-lotterija, f'dimensjoni oħra jiena forsi mejjed. Fimt? Kemm jaf ħej. Allora, tipo, dejjem qed jaqta, fimt? Mhux hekk, dejjem on the winning side. Eżatt, dejjem on the winning side, Bashar. Per eżempju, meta saqsihom fuq min ħajrbaħ l-elezzjoni tal-Amerika, x'għallhom? Għallhom hemm żewġ probabbiltajiet ara kemm intelligenti. Għal jew li terbaħ il-mara ma semmihomx b'isimhom, għal jew li terbaħ ir-raġel għal Kamala Harris u l-Trump. Għallek jekk jirbaħ Trump ħajjiġrijek, jekk terbaħ Kamala Harris ħad tiġrijek. La kemm minn bravu. Tipo, mhux ovvja minn tnejn xaħat minnhom bil-forsi rid jirbaħ. Dak qatal futur osja dak ir-raġel li beda jitkellem u qal ħajsparaw il-Trump dik vera fucking impressjonanti. U jisu miexi li jgħidu għax għal issa ħajdura l-Kristjaneżmu u qed naraw qed iwaqqaf dejt għal-woke kollox ġifieri u jisu miexi li dik it-triq għal-gwerra qaddisa wkoll. Għad in-nota. Biraħ raġa qal we celebrate Christmas again bħal speċi. Veri jemmi naħseb li laqat il-musmar fuq rasu dak ma nafx. Kiet jieħu xi ħaġa rrid bħala. Mela, narġaw naqbżu fuq The Age of Disclosure. Xi ħaġa li oġbitni fih dak id-dokumentarju kienet illi bdew isemmu wkoll daw l-UFOs il-probabilità ta' kif jitreviljaw. Illi jikkrejaw dik il-space bubble, sewa space-time bubble, u ma they are floating inside a space-time bubble jgħidlek u għalhekk huma ir-radar jgħaddi minn magħhom u ma jiġux interċettati
Mhux dejjem dik oħra pereżempju dika għaliex mhux dejjem, għaliex tisparalhom pereżempju jiġu deflected imma missili oħrajn jolqtuhom u jwaqqawhom. Asmajna stejjer ta' anki ntlaqtu b'missila u jaqgħu. Imma għaliex imbagħad tiġi tgħid li hemm din l-space bubble li di ma tistax tolqothom. Fimt pereżempju tagħmel sens li qegħdin jitraveljaw ġo space time bubble għax huma transmedium, mela daw jistgħu jgħaddu mill-oġġetti. Fil-fatt huma bdew jgħidu jekk xi ħadd jiskopri din it-teknoloġija kif tagħmelha, ara kemm tkun iktar easy inti li taqbad missela nukleari, tagħmilha ġo space time bubble. Taddija minn kullum kien, taddija fejn trid, in a split of a second. U tasal minn hawn hemm. Imma mbagħad m'għandekx il-fattur ieħor li daw meta jkun hemm il-bomba nukleari, meta jfaqqa bomba nukleari they disrupt their systems. Ħadd ma jafa, dawn huma kollha teoriji li jgħidu. Dawa kollha x'qed jaħsbu li jekk huma x'għandna. Huma ishom jien kif naraħħa jien, meta tibda anke fl-Age of Disclosure jgħidlek illi mhix ħaġa ġdida li smajniha, illi daw anki għamlu intrusion ġo installazzjonijiet militari fejn hemm is-silos tal-missili nukleari. Jgħidlek ir-Russja xalhom u ġo l-Amerika tfehom. Jiena nħossa kif naraħħa jien li jew it's a show of force biex jgħidulna isma' aħna x'għan irridu lilkom nitfulkom l-switch na. Intom at our mercy, fimt ġifieri x'għan irrid jien nista' nixgħallek, nitfilek, niddisable jalek u nagħmel li rrid. Isu they're flexing qegħdin muscles tagħhom dara aħna kemm aħna potenti. U tkom intom xejn. U intom xejn, intom just nemlu għalina, fimt? Għax hemm min jgħidlek dawn qegħdin isalvaw id-dinja mill-missili nukleari, u mbagħad jiena ngħidilhom fejn kienu Hiroshima u Nagasaki. Għaliex ma waqfuhiex dik. Fimt? ħaġa li eżempju li għawet li għax hemm minnhom joqtuhom minnhom li nawi il-każ tal-52 meta daru fuq Washington u l-ajruplan ħabba ġol x'ismu il-P100 il-Mustang laqat il-UFO, ma nafx hekk taf x'biha, ta' meta kienu tellaw l-ajruplani meta deru fuq Washington. All right, imma dak kien hemm accident bej ajruplan u UFO. Mhux Washington. Il-White House. il-1952 dik li 1952. Dik sparaw ma nafx kemm il-elf balla bullets dak iż-żmien anti-aircraft. Le, dik ta' Los Angeles settejt int. Għal dik qed ngħid. Le, jien qed ngħidlek għall-oħra. Ta' Los Angeles waqt il-gwerra kienet dik 1943. 52 dik. 44. 52 dik. 52 kol dik. 52 dik. Għadik ma nafx kemm il-elf. Minna li kienu għadna. Ma tuħx l-oġġett. Kienu għadhom fil-gwerra. Bat qalu weather inversion. Takara, memm ritratti u. Ma mdak ma waqax, u ma kienx hemm provi li. Mbagħad għandek tal-Canary Islands. Dik li jsemmi Jacques Vallée. Dik li deret fuq Franza mbagħad waqqawha. Interċettaħħa Mirage. U waqqaħħa Mirage. Mbagħad għandek dik x'aktarx li jsemmi Bob Lazarijiet. Dik li kien waħda malquta bi projectile. Tal-projectile jgħidilhom il-quta mill-ġemp. Mbagħad kellek tar-Russi fis-70. Ma allura meta tibda tisma' daw l-istejjer u mill-quta bi projectile. Allura dik ġara l-space time bubble. Jien naħseb li jien hekk imbagħad nibda nikkwestjoni daw l-affarijiet ta' 2009. Ta' 2009 orb kienet, ma nistax niddiskrivi kif kien l-oġġett. Ta' 1997 kien xi ħaġa ċatta hekk. Ma nistax niddiskrivi eżatt, però kellu bler miegħu. Dejjem insemmilek il-bler. Ta' 2019, ġifieri, ma rajtu bil-forma. Forma, u mbagħad jisoqbad. Jiblerja. Ġifieri jista' jkun di xi ħaġa sistematika ta' xi biċċa mill-mekkaniżmu ta' kif taħdem li forsi għax inti tinsix lek dawn qed jinżlu daw ħajġu solid, ġifieri jekk imbagħad ikunu qed jitreviljaw jiġu ma jeżistux jisom. Hija xi ħaġa għalhekk anke minn dimensjoni għall-oħra. Jien nara ħafna kontradizzjonijiet. Da ovvjament dejjem aħna din nisimgħu daw l-istejjer, imma inti meta tibda tisma' pereżempju l-Bob Lazar jibda jgħidlek li kien hemm 3 seats. 3 seats, Sewwa, mela allura da xi ħadd qed jippilothom. Imma jista' jkun
li bħal ta' The Flight of the Navigator li Huwa artificial intelligence. l-spacecraft hija intelligenti u mhux dawk huma robots. Jista' jkun. Għax jekk bħalma semmejna f'niskata. Jekk huma robots għalfejn għandhom ipoġġu. Bniedem jgħajja jpoġġi. Ma robot ħajpoġġi, għamlu f'kantoniera u jgħod bil-wiefa. Qed tifhimni x'qed ngħidlek. Dawn huma daw il-ħafna mistoqsijiet il-inġib jien. Li meta noqgħod nisma' daw it-tip ta' dettalji. Sewwa. U tibda tajt għaliex UFO għandu l-portholes u UFO oħrajn m'għandhomx portholes. Fimt? Jekk inti porthole x'jambi għadha ħajqod jittawal barra biex jara fimti jara x'veduta hemm. Ta' mhix sens. Dik ta' Turkija u meta deru. Eżatt, bħal dik ta' Turkija li qed jgħidu li kien hemm iż-żewġ aliens qiegħda fuq ġewwa u jidher jiċċaqlaq wieħed il-ieħor. Da mhux qegħdin nitkellmu l-attwiż li għandu Mirko. Fimt, so qiegħed hemmhekk. Biex daqgħet jitrefilja daw fimt, true space. U hemm tnejn min-nies jew għajdulhom li trid żewġ għaljen qegħda wara ħaġa. Bob Lazar semmi dak hawn il-Magic Glass u. Ejwa, jsemmu ħafna affarijiet. Jien xi ħaġa li pereżempju affaxxinatni f'The Age of Disclosure dik tal-Space Time Bubble meta jibda jgħidlek. Kont ikun minixxer takkux Jay Stratton qala jew Christopher Mellon inżejt. Kien qal għalhekk forsi ħafna nies jesperjenzaw time distortion meta jersqu viċin u time loss viċin ta' UFO. U pereżempju hemm ħafna każijiet fejn jgħidlek illi anke l-annimali dawk iċrief ġew friżati qishom xi ħadd tafas il-post batin u inti tħallġu dik il-babil. Hemm time distortion. U hemm time distortion u għalhekk meta n-nies jesperjenzaw jgħidulek illi l-UFO kien 40 feet imma jidħol ġewwa fih daqs football ground. Għala qisu hemm dik kif naqbad ngħidilek. Ma nafx hekk inti tafx b'dak hemm Richard insejx kuljum kien xjenza Ġermaniż li kien jaħdem fuq high voltage at a short distance. Dak li għamel tal-anti-gravity. Dak hemm imma dak kien jaħdem fuq il-Glocker. U il-Glocker ta' centrifuge xejdula. Centrifuge. Issa dik kienet qed toħloq il-gravità press li ddub tispinja, però fin-nofs ikun. Inti taħseb li UFO wieqaf. Għax huma kienu pruvaw l-alloġġi tafaw alloġġ ġo fiha. Ġo wieħed u ġo mbagħad xi nħarġuhom sabu li kien hemm diskrepanza fil-ħin. Għalhekk l-istess ħaġa bħal meta inti toħroġ minn barra d-dinja ikun hemm diskrepanza mill-ħin. Tipo. Kif? Le, biex toħroġ mid-dinja. Le, ħabba d-distanza għax inti spejdu. Li mar biżejjed il-bot li esperjenza. Ejja, x'innejt jena jekk toħroġ barra mid-dinja. Xiex? Xej, għasek titla fuq Mars. Kif? Inti t-travelja to the speed of light. Eżatt, the speed u kollox. Il-massa għax inti mbagħad l-speed u d-distanza tikkontraktja. Tikkontraktja theory jgħidu la dik. Inti meta t-travelja to a certain speed close to the speed of light. Id-distanza ma tibqax twila, pereżempju daqs kemmi vera twila, tikkontraktja tiġi iqsar. Imma ġifieri daqs li kieku ħareġ barra minn din id-dinja kien hemm l-esperiment li tajt inti qatt ma ġi provata. Għalhekk. Le qatt ma ġi provat, just paper trail hemm għax dak kien hemm l-Skoda Works. L-Skoda Works, ix-xjenzati tal-Skoda Works kienu marru kollha jaħdmu fi Skunkworks. Ġifieri dawk ix-xjenzati li ħadmu fuq Operation Paper Clip inti. Ejja, ma qabel kienu kollha xjenzati tal-Nazisti. Mela mhux kollha Nazi kien. Werner von Braun Nazist kien. Mela u żgur, mela anzi kien iddendilhom barra jekk ma jilaħqux il-production. Vera. Kien iddendilhom barra fil-fabbrika. Kien hemm dak kienu ħajresquh fuq war crimes. U ħelisa. Għax ġalu ħal. Għamil dal-affarijiet. Ma d-dement. X'dellek inti minn The Age of Disclosure? Kien hemm dak ir-raġel li kien hemm laħħaw ġenerali jew x'kien li tkellem fuq x'ismu fuq l-esperjenza li kellu. All right, tal-underwater tajta u tal-USO. Dak ġdida, ġifieri. Dik ġdida kienet, dik interessanti. Kellu jitkellem dak il-buwaddas li kienet jiġbor il-missela. U dak l-oġġett taħtu twerwer. U ma dakx ma derx laqas. Immaġina, ġifieri. Imma pija mbagħad kien hemm dak liħor li kien imdaħħal fi skandlu kbir
U għajja, ta' meta kien hemm il-gwerra tal-Iraq, dak fixi ħafna, ġifieri hemm xi 5 skandli jduru miegħu. Kien wieħed fid-defense, tad-defense. Ġifieri dak għana fixi fuq, u issa nibatlek link. Għax hemm wieħed beda jgħid għal xiex m'għandniex nemmnu l-dan raġel u se jitkellem fuq il-UFOs. U għandek il-fattur li ta' Marco Rubio. Marco Rubio. Ġifieri dawk li kien hemm interessanti. Lekin hemm ħafna affarijiet interessanti. Again, ħanarġa ngħidilek ġifieri għalina. 95% kollu nafu. Isom ħajtek weduna li dan ħajkun mhux għalina, mhux lat curling u ma nafx ħafna affarijiet sbieħ beda jgħid illi da ħajbellaħna u hekk, mhux għalina kien. X'aħna da kollu, hija kollezzjoni sabiħa għarrajt ta' testimonjanzi ma fil-verità. Iktar nippreferi. Where's the beef? Fimt meta rajtu jien għad-daħaj kolli narġa' nara t-tieni darba xi ħaġa bist. Għada rajtu t-tini darba u bdejt nikteb u waqqaf dak il-ħin biex ikolli fuq xiex niddiskuti taf kif nagħmel jien. Tipprova tagħmel naqra riċerka u bdejt nikteb naqra points, bdejt ngħid orajt minn da kollu li da kollox diġà konna nafu. Fimt? Li jiena notajt x'ma semmewx. Hemm ħafna li ma semmewx. Għanajlek, if you read between the lines, tibda tiskopri għax jissemma wkoll li fil-Pentagon hemm grupp ta' nies. So għandi Colin Zelit, ma jsemmuwiex di Colin Zelit. Ma dawnu ma msemmi jindi Colin Zelit għal xiex tissemma jekk ħadd ma jaf. Li ġol Pentagon dal-grupp ta' nies jgħidu tistudjawx fuq dal-fenomenu għax huwa demonic and spiritual. Sawa. U if you read between the lines, it-testimonjanzi kollha illi hemm fih kollha jħintjaw għal demonic jew angelic. Taf x'inhu Trump? Anna Paulina Luna, per eżempju, l-Congresswoman. Dika hekk temmen. Illi dan huwa fenomenu spiritwali u ngħidulu angeliku. Taf x'inhu Trump? Ħanilek x'inhu Trump li nagħmlu aħna, is-CF5. Dawk kienu jipprattikaw is-Sufi fit-Turkija. Sezzjoni ta' Iżlamiċi li jippratikaw u kienu jsejħu l-UFOs. Kien hemm ġeneral Ġermaniż li raħħom qed jagħmlu qabel l-ewwel gwerra dinjija qed nitkellmu. U beda jipprattika magħhom u esperjenza CF5 bħalma nesperjenza aħna. U mbagħad da ħoloq is-Tuli Society. Tul. U mbagħad mit-Tuli Society insomma bdiet it-tieni gwerra dinjija, fit-tieni gwerra dinjija x'ismu l-mentor ta' Hitler kien okkultist ukoll u plassek kien hemm ieħor nsejt Madonna daw l-ismijiet tqal ta' Ġermaniżi. Kien hemm ieħor ġeneral ieħor li kien jikkomunika ma' Lister Crowley fl-istess ħin. Alright, nafa li mettajt kienu għamlu ritwal ġod desert. Eżatt. Fetħu portal u jgħidlek li bdew jaraw orbs u. Bdew jippruvaw jikkomunikaw ma' entità. Ejja, ma' entità. Lister Crowley tinsix li għandu dik waqt dak ir-ritwal li kien għamel Abramelin ġo Scotland. Dak kien ikkomunika ma' dik l-entità l-amm. L-am. Dak li su. Jek taraħ il-retratti għaw il-pinġija li kien pinġija Lister Crowley huwa typical grey l-nis. U jisu li kien pinġija Da Vinci. U għat il-nota. Ma li dik ta' Da Vinci li jettajt inti dik hija mirror image. Ejja, mirror image immekkis, Nsejt xpettura, nsejt l-wahda. Kolla, kważi. Ma orrajt. Ma toħloq ħafna pitturi oħra. Dak jek taqbad il-pitturi kollha li jeżistu, ritratti kollha. Ħatara, jekk tagħmel mirror image, ħatara. Hemm paradoli hawn. Hemm waħda partikolari imma eżatt bħal dik. Eżatt bħal hemm, vera. Vera, ma kombinazzjoni. Kombinazzjoni, ejwa, vera. Tal-mera dawk. Fuq di Tulsi Gabbard li taħseb li huma xjaten u da. Hemm rekord li meta fil-bidu li bdew kien hemm noħdhom il-bidu. Ma inti għandek dal-ġeneral li kien jgħix it-Turkija u kien intaqa' ma' dis-setta tal-Iżlamiċi. U daw l-Iżlamiċi kienu jipprattikaw is-CF5 kif nagħmlu aħna. Sawa. U kien irnexxielu insomma jagħmel dal-proċess magħhom is-CF5 u jara l-affarijiet strambi kif naraw aħna ġifieri dwal fis-sema. U ta' min jgħid li anki fid-dawl għamluha.
Waħna naqatma minna waħda. Namluha. Fid-dawl. U dan ħad dan knowledge. Da ġeneral Ġermaniż. Mar il-Ġermanja ħoloq it-Tuli Society. U mbagħad mit-Tuli Society kien hemm nies ma' Nazisti ma' Hitler, pereżempju primarjament il-mentor ta' Hitler kien okkultist. U kien hemm ieħor ġeneral Ron xi ħaġa. Ron Hubbard. Ron Hubbard ta' Scientology. Kien dak il-Nazist ieħor. U dan Nazist kienet japplika daw l-affarijiet li kienu jistudjaw fit-Tuli Society. Issa x'aktarx li dan il-Nazist kien kuntatt ma' Aleister Crowley. Eżatt, għax Jack Parsons kien follower ta' Aleister Crowley. Issa Jack Parsons kien l-Amerikan, kien joħloq il-rockets, l-infatti t-teknoloġija ta' rockets waħda mill-components importanti kienet tiegħu. Mbagħad xi 22 patent hemm fuq il-rockets li kien juża. U insomma. U dan kien jipprattika letteralment dak kollox li kien jagħmel x'ismu Aleister Crowley kien minn fuq dak il-ktipaw Sex Magic. Babylon Working. Issa da provaw sejħu dal-entità u dal-entità biex jipprova jisħet lil Ron Hubbard. Issa ma mhux dak bissem hemm dak l-ieħor li jissemma ta' The Exorcist. Dak kien jaħdem man-NASA ukoll. Ma nafx jekk tafx. Mbagħad għandek dak Tyler li semmi Diana għaw, Pasalka. U għandek setta nies qed imorru ikellmu lil Chris Blatzo. Jiġifieri da hemm element ta' spiritualità u ta' reliġjon fl-istess ħin f'dil-komunità ta' Colin xejdula bħalissa. Collins Group. Collins Elite. Collins Elite. Jiġifieri jista' jkun li weħe. Inti qed issemmi dak ir-ritwal tan-1946 bej Jack Parsons. Jack Parsons u Rob Howard ġol Mojave Desert. Ejja. Kienu għamlu dak ir-ritwal li jgħidu li fetħu portal u rnexxielhom jikkomunikaw ma' entitajiet u bdew jaraw il-UFOs. U Aleister Crowley beda jgħidilhom biex jifqu għax minn taf ma tafx intom tagħmlu u mbagħad għamel l-aħħar wieħed biex sieħet ir-ron u infatti waqaf bid-dajsa ma nafx fejn. Ejju, niftakar. Għax kien ħadlu l-mara u ħadlu 10,000 u kien maħruq. U mbagħad spiċċa kien qallu Aleister Crowley qallu ta' kull oġġett li tagħmel ħażin ħatirċivi oħra ħażina u Jack Parsons sploda kien. Ġifieri da hemm element ta' dawn l-affarijiet. Li hemm element spiritwali fil-fenomenu UFO l-lum jitkellmu ħafna fuqha. Anki aħna. U inti semmejt il-Diana Walsh Pasolka dika hija teologa kitbet ħafna kotba llum qed tikteb ktieb bħalissa ġifieri u daq tippubblikah fuq l-element spiritwali li hemm ma' dil-biċċa xogħol tal-UFOs. Inti semmi storja wkoll ta' Santa Rita D'Avola. Rejt, Santa Teresa D'Avola. Santa Teresa. Dak dejjem nitfixkilhom Sejntek u Sejntek. Dik jekk tara l-istorja tagħha. Kif tiddeskrivi? Rajt l-istorja tagħha u vera interessanti u Diana Pasulka tissemmiha din l-istorja. Issemmi li waqt li kienet qed titlob ġoċċella tagħha dik derla sfera tad-dawl jissejħla tan-nar u rat entità u qalet it was a physical being, ġifieri qasir, żgħir, ġifieri shape tiegħu jinten raħta salfer u ħareġ u jissejjaħlu magic wand missiela ma' moħħa. Ma nitlux fid-dettall. U dik illum il-ġurnata jekk tikkomparaħħa ma' stejjer moderni ta' alien abduction, jiena lejja, hemmhekk għandek the typical alien abduction di marfiċċi nitara, ġifieri qed tara entità ħanajdula biex jifhmuna n-nies aljena. Imma għalija kien demon jew anġlu. Hija l-bidu bdiet issejjaħlu anġlu. Fil-fatt il-kelma kerubin użat fil-kitbiet tagħha kerub. Sewwa kerub huwa mill-ġerarkija tal-anġli, kerub kien wieħed minn miż-żar ħanajtek. Fil-fatt ipinġuhom bħala babies bil-ġwienaħ, ovvjament. Da ma kienx bil-ġwienaħ, da kien libes suit. Kien libes suit, eżatt. Ġifieri hemm element modern ukoll, da der orb. Imma hemm xi ħaġa oħra stramba wkoll eżempju
li mhix Santa Teresa d'Avola biss issemmi daw l-orbs. Kien hemm Madonna, x'kien jismu dak il-qaddis li kien inqata' minn mal-art. Insomma, kien hemm dal-qassis li fruma raw ħafna nies jinqata' minn mal-art imma ftit qabel raw l-orbs iduru ġew l-Knisja. Jiġifieri mhux każ uniku. Żgur li hemm ħafna stejjer, anki stejjer reliġjużi fej jissemmew daw it-tip ta' UFOs. Dil-ġimgħa mittilkomx li kelmitni waħda qed tela biex tiġi missa tiddejja tiġi. Tzijita u nannita marru l-urt. Għattili jodi. U insomma, u ġew lura u fakritni f'dak l-ilma tal-Madonna li jkun fihom il-Madonna. Insomma, u daw bdew letteralment jaraw ballum tat-tennis, miexi. U rawħ 3 minn nies, jiġifieri dil-persuna li kontattjatni, tzijita u nannita. U ma rawx fl-istess ħin. U ma kienux jafu, jiġifieri waqt li kienu għadin jiklu darba minnu għallu isma' waħda minnu qalet tiftakar meta mort l-urt, meta ġejt lura rajt dik l-orb u l-oħra qabżet iwa rajt l-orb ukoll. Jiġifieri jista' jkun li ġarret xi ħaġa magħha wkoll. Bħala element spiritwali u ta' hitchhiker fl-istess ħin. Nemmen li għandu element spirituali ta' il-fenomenu UFO. Għalija jien interface li dim jew. Jienek naħseb ukoll naħseb li dak koll li aħna nsejħulu paranormal jaqa' taħt l-istess kappa. Ġirem fenomenu li daqqa jidher mod u daqqa jidher mod ieħor. U dina anke fil-The Age of Disclosure jgħidha wkoll. Di George Knapp jgħidha kemm il-darba pereżempju wkoll li hemm dik kif tajt hemm il-link bejn daw il-ħafna fenomeni illi jidher għal dik il-persuna li tkun skont l-era li tgħix fiha, skont l-intelligenza tagħha. Fimt ġifieri inti qed jidherlek b'mod familjari għalik biex tarfu. Fimt għażmin li qed tgħix inti. Imma mbagħad nibda narġa' mmur lura għal dak li kont qed ngħid l-ewwel. Għaliex dan il-fenomenu daqqa jidher teknoloġiku u daqqa jidher spiritwali. Għaliex pereżempju meta nitkellmu fuq UFO sadna kemm rajna dak il-famuż video li ġillikjat insomma. Int wara fil-Congress hearing l-aħħar waħda. Dak hemm ieħor tal-Fire Missile. Dak hemm ieħor iktar antik minnu warejtulkom tal-4 orbs li din wieqfin l-Afganistan fejn missela tal-qoġġi xorbs. Pereżempju għaliex jintlaqtu ma jintlaqtux. Għaliex tara oġġett teknoloġiku nsejħulu metalliku u mbagħad naraw orb. Allura mbagħad iġġanni naħseb allura dawk il-metalliċi li qed initiru huma tal-bniedem huma xi reverse engineering crafts, imma allura mbagħad kif ilhom jidhru eluf ta' snin għax anke nsibuhom anke f'pitturi reliġjużi. U anke pereżempju The Book of Ezekiel, id-mod kif qed jiddeskrivi rota ġorota blajnejn u bl-irjus tal-annimali, tal-oks, tal-ħmar, ta' bniedem u ta' ħajkla. Fimt? U għet itiħ bil-qis tiegħu b'kollox u għet isejjaħlu trontalla. Taħrika għallu ħakejjel. Mela, taħrika biex ikejjel. Fimt? Emmek fejn nibda ngħid jien, nibda ngħid imma dal-fenomenu allura x'inhu? Huwa fiżiku, huwa spiritwali, huwa tnejn li huma jibdel il-forma tiegħu. Fimt? Huwa transmedium jaħbad għax jekk inti qed tgħidli UFO jikrexja. Mela dan mhuwiex transmedium għax transmedium tfisser illi jekk ħajaqa' mal-art dan mhu ħajaqa' xejn, ħajbqa' dieħel ġol art u ma jiġrilu xejn. Jien naħseb jekk ikun hemm il-power mixawl fuq xi ħaġa, bħal eżempju hemm different modes naħseb għalija din ħaġa. Eżempju l-ewwel fażi tkun. Infet il-bubble qed tajt inti. Eżatt, għax jekk tuqgħod tarahom l ma jagħmlu jitilgħu il-fuq u mbagħad iduru. Mhux dejjem l-istess. Dik din irrealizzajt jien li mhux qed ibiddel il-forma dak li rajt fit-2019 mill-podcast tiegħek u ta' René fejn meta bdejna niddiskutu jiena u Mirko għalli mhux kif qed tieli Mir bħalissa. Għax beda jgħidli daqqa beda jidher isu sigaru daqqa jidher sur platti. Skont il-perspettiva ta' fejn tħares leha. Jien meta rajthom il-ġemp rajtu jisu The Flight of the Navigator, letteralment.
Ija, inti ħib minnom kontat li għatli jisu zerrija. Jisu zerrija. Mek inti jattara discoid object, sewa. Jekk inti jattara ħet certain angle, tinsix li għandek il-riflessi tas-sema u il-riflessi tal-art u għandek il-riflessi tal-dawl. Imma dak iż-żmien. Inti ħajder b'shapes. Dak iż-żmien meta kien fil-viċinek bdejt naraħ jisu forma ta' zerrija. Kien fuq il-ħabs u qabattiela, sa fuq il-ħabs il-post ma jtir xejn l-aħwa. Kien kienet fuq il-ħabs u ma konx waħdi. Ija, ma jista' jkun illi dan ġitont. Għalhekk Umbat klikja moħħi qed mela dan dar biex ġitont, infatti għandi ritratt. Jiena rajthom ir-ritratti ta' René, rajthom sewwa u jiena batt l-profile ukoll. U batt wieħed minnhom, wieħed batt. U analizzajtu ġifieri tfajtu fil-Photoshop għaddejtu minn ġo AI ukoll biex itin il-probabilitajiet ta' x'inhu. Vera li jidher metalliku l-oġġett u da din nitkellmu 2004. Ġifiri drone mhuwiex 2004 għal-nas commercial drones ma kinux jeżistu. L-unika probabilità li seta kien li għalija tagħmel sens li kien bużieqa tal-helium ma l-balloon. Tkun kbira ħafna. U ma jeżistux. Mem l-ebda referenza, ritratt wieħed biss li hemm siġra u l-oġġett jidher daqs naqra fuq wara. Inti ma tistax tagħmel comparison miegħu, ma tistax tgħid isma' kien fih 40, 30, 20 feet. U jien meta għadlek il-kalkolazzjoni tiegħek kienet għax intet li xi 14 pied. Jien ma naħsibx li kien ikbar minn 10 piedi, żgur l-oġġett. Jien għedlek 20. Ma din hija kalkolu, istima tagħti, fint inti m'għandek xejn ma xiex tirrelazzjonah l-oġġett. Ma tistax tajt x'inhu l-oġġett, se jiena mhux qed ngħid li kien bużieqa, jiena qed ngħid il-probabilità kieku jiena kont saqajja mal-art, sewwa bħalma jiena saqajja mal-art. U ngħid isma' jiena bniedem xettiku, u jiena ma nemminx fil-UFOs, jiena ma jeżistux daw, dak għalija bużieqa. Sewwa, issa meta inti tibda tirraġuna b'dak il-mod li dak huwa bużieqa u titlaq mill-prinċipju li dak huwa bużieqa, mela 2004 x'kienu jeżistu bżieżaq fit-2004 u għamilt ir-riċerka. Hemm ditta orbs, jew orbs, ORBZ, capital Z. Sewwa, meta rajt il-shapes kollha li hemm ta' din id-ditta, il-kobor tagħhom ma jaqbżux few inches, ġifieri ngħidu 24, 25 inches. Sibt ritratt ta' waħda minn daw il-bżieżaq li għandha spiral għax full gazzetta ritratti l-antiki der ċirku aħmar. Imma René bat li l-high resolution kelli ċans inkabru nagħmlu d-denoise u ħafna minn dal-affarijiet. Enhansjajtu xarpinjajtu allura qed nara xi ħaġa aħjar milli l-kamera ġibdet. Sewwa taħtu hemm spiral. Jibda minn xejn u jdur u jispiċċa fix-xejn. Sewwa sibt orbis jew kif l-Ostrina tajdilha bħala ditta, sibt waħda minnhom li għandha spiral u tagħmel sens għax inti għandek aluminium foil fuq naħa. Aluminium foil fuq naħa l-oħra ma bil-print. Fimt? Issa meta analizzajt wieħed mir-ritratti meta xarpinjajtu, ħarġet punta fit-tondjatura u jiena ħassejt illi dik hija ż-żokra tal-bużieqa. Fit-tondjatura ta' fej? Mela inti għandek il-bużieqa, għandek l-oġġett. L-oġġett għandu żokra, isek qed tara xi ħaġa hekk biex niftiehmu. Sewwa, f'wieħed mir-ritratti tidher. Allora komplet tagħmel dik il-summation tal-probabilità illi jisma' dan għandu żokra ġi da għandu xi ħaġa appuntata ħierġa minnu dal-oġġett, bużieqa jkollha żokra minn fejn iżomm l-string. Sewwa l-ispaga. Allura mbagħad nibda ngħid, all mela huwa spjegat, huwa bużieqa, tinsiex ma nistgħux niddeterminaw is-sajż tiegħu. Kulur il-fuqha u il-materjal tiegħu qisu foil, qisu aluminium, qisu steel. Għandu dik l-spiral, jien ma naħsibx li UFO. Kellu tkemmix? Ma jidirx, le tkemmix ma jidirx. Dik waħda mill- Imma żomm, dik oħra. Milli jkollhom il-bżieża tkemmix. Imma mhux kollha jkollhom itkemmix. U ħanajdlek għalfejn mhux kollha jkollhom itkemmix. Iktar ma titla'
fl-altitude, ħat intafa' iktar. Tiġi compress taħ. ħat espandi l-arja ta' ġewwa ħat espandi. Issa, ħafna nies jgħidulek allura bużija kif ma tibqax tiela l fuq sakemm titla' li għax il-helium meta jilħaq ċertu altitudni, il-kesħa tal-arja żomma l-isfel. Timbuttaħ. Sewwa, għax il-helium huwa eħfef mill-arja imma mbagħad meta jiltaqa' mal-kesħa timbuttaħ l-isfel. Allura x'ħad tagħmel bużija tilħaq ċertu altitude u timxi dritt. Horizontal mbagħad. Issa René beda jgħidilna li raħħa San Juan u baqa' jsegwiha sa ħaddingli. Mbagħad hemmhekk jien nibda narġa' nkompli nistaqsi ngħid stja biex raħħa minn San Juan baqa' jsegwiha bil-karozza. Sa ħaddingli l-oġġett kien kbir għax bużija titlifa. Ma żgur li titlifa. Għalhekk qed kien fi estimation ta' 20. Fimt? Imma mbagħad kont ħanarġa' ndurlek għal fuq dik l-spiral. Aħna l-karozzi tagħna ħamra, blu, viola, ċelesti. Hemm min jagħmilha spoiler, hemm min jagħmilha rrimmijiet għaliex biex jidru sbieħ. Inti taħseb li UFO whatever alla dana ħajpinġilu xi ħaġa fuqu biex jidher isbaħ. U mbagħad noqgħod nirraġuna sakemm ma kellix funzjoni dik l-spiral. Fimċi naf ħanati eżempju ta' forsi hija di energy core tal-oġġett. Ma nafx. Ġifieri taħseb li parti mill-mekkaniżmu l-spiral. Qed nagħti jew forsi effett tal-mekkaniżmu. Imma ma naħsibx li hija decoration. Le, mhux hekk. Fimt? Inti timmaġina għandek non-human intelligence li qiegħda fid-dinja tagħna li kemm jista' jkun tibqa' stilt ma tidirx. U mbagħad ħad tagħmellek xi ħaġa ħamra fej imbroad daylight daħaj jidher u ħanibqa' nsegwih minn San Juan sa ħadding li mhux qed ngħid li ra René huwa bużija. Ta' don't get me wrong, kien qed ngħid kieku kelli nkun bniedem saqajja mal-art u ħanibda nanalizza fair biex inkun fair u ngħid x'inhuma l-probabbiltajiet huma. Jew vera ra UFO u ġibet ritratti ta' UFO, jew nkella kienet bużija. Hemm ritratt minnhom jew qed jixil xi ħaġa jew qed tirrifletti xi ħaġa. Ija, imma kieku qed tirrifletti xi ħaġa dik ix-xajn iktar. Imma r-rifless tax-xemx fuq helium balun, mylar balun tal-foil, sewwa, ħadd tagħmellek daqs li kieku qed tirrifletti fuq biċċa stainless steel. Ġifieri ma jistax ikun li li huwa dawl emitting minna. Mix-xemx li tirrifletti mix-xemx. Dak ir-ritratti li René ġifieri hemm ritratti minnhom fejn hemm rifless tax-xemx. Dak rifless tax-xemx biex dawl minnu. Tax-xemx li ma. Ġifieri mhux ħajħoloq dak il-kontrast li jkun hemm xajn kbira. Mix-xemx rifless kbir. No. Rejt. Le, għax nanalizza kollox taħt ninsaqsi. Ara, jien meta xi ħadd jibgħat li speċjalment ritratt mhux video, sewwa ikolli ċans anki nidħol naqra żgħir anki to the pixel level ħalli nara naqra x'hemm mhux m'hemmx. U mbagħad inti meta tibda tapplika ċertu filters u hekk, l-oġġett vera qiegħed fis-sema, ġifieri vera hemm xi ħaġa, René vera ra xi ħaġa u vera ġibet xi ħaġa u ma kienx waħdu li raħ. Dak kien hemm iżjed nies ejwa. Kien hemm iżjed nies għax qalli u ta' ġifieri. Kont qed xi ħadd ieħor? No, le. Ma tinsix ir-ritratti għadna morejn. Ġifieri jista' jkun li raw iżjed nies. Fimt? René Nserta kien qiegħed hemmhekk u kellu lenti kbira u René huwa fotografer kapaċi u bravissimu u ġibet irnexxielu jiġbed jiena lija fl-opinjoni tiegħi huma l-aqwa seba' ritratti. Dak li qed minn fuq jittalji. Issa jiena meta saqsejtu René għatlu kienet jispinja għalli le. Għatlu beda jiċċaqlaq jewwobilja għalli iwa kultant fil-li hekk. Huma kollha typical traits ta' UFO. Ta' balun. Hemm anki UFO siduru. Iwa, ma sajan. Ħanarġa' ngħidlek xatlek l-ewwel skont kif beda jwobbilja għax dik irridu naraw. Ovvjament ritratti għandna m'għandniex video. Eżatt, imma pereżempju dak li rajt debatlek bħal ta' René li batlek. Imma inti timmaġina li UFO as in the alien type, sewwa the anomalous type, jwobbilja. Ma inti aħna għandna dan il-UFO, sewwa. Għandna dan. Ma din hija xi ħaġa vera teknoloġika, sewwa. Alla l-ajruplani tagħna ma jqogħdux sejrin hekk, sewwa jgħaddi dritt.
Timmaġinaħ li da jqgħod sejjerek pereżempju. Il-gimbal. Il-gimbal mhux hekk qed jagħmel, il-gimbal qiegħed hekk u mbagħad idur hekk. Ir-rotatja. Hija rotatja, imma ma jqgħodx sejjerek, jibwobilja. Ġifieri René għax jiena ma kellimtux ir-René. Ir-René beda jibwobilja. Beda jgħid li kultant beda jibwobilja ejwa. Ġifieri jibwobilja ġifieri. Ġifieri smajt James Fox jitkellem meta jgħid dak li jibwobilja huma tagħna u l-oħrajn le. Ma kif jaf? Le, ma hekk infhem, ma nafx. Ma ġieli smajt. Jien meta jibdew jagħmlu ċertu statements bħal daw, ma nħossom jaqgħu għannik. Dan isek qed tajli dawk huma tagħna bħal di tat-tiktek issa Ross Coulthard ħareġ jgħid li dak huwa ta' Lockheed Martin, ħareġ minn Skunkworks. Li hemm xi ħaġa kurjuża li s-sighting ta' René 5 tiem qabel ma tan-Nimitz. Għax ta' René fi 11 u fi 11 ta' Mejju. 11 għandek u n-Nimitz fis-16. L-ewwel sighting li ma jfisser xejn tamma. Xorta ma jfisser xejn. Nifhem. Hekk toqgħod noqogħdu nsejrnek eżempju minn 3 ġimgħat qabel taru Zimbabwe bdew jaraw il-UFOs. Taru ġifieri minn 3 ġimgħat qabel. Ma xorta ma tfisser xejn. Fimt? Għax dana ma jfissirx li għaddej aeroplan minn fuq Malta, mela allura mhux għaddejn aeroplani oħrajn minn x'imkien oħra. Fimt? Orrajt, inti tista' tara UFO f'parti mid-dinja u tara UFO differenti minn parti mid-dinja oħra. Ma jfissirx li kien l-istess UFO. Fimt? Jien mhux ħanqod ngħid għax orrajt 3 ijiem qabel orrajt, ma tagħmilx sens. Sa miktar qed tifittxu xi ħaġa bħal meta nibgħatu aħna xi probe x'imkien. Jien naħseb iktar jekk kienu ma ovvjament of the anomalous type, qed ngħidu li mhum spjegazzjoni għalihom. Iktar ngħid li huma watchers qegħdin b'xi mod għal xi raġuni qed jaraw x'aħna nagħmlu. Forsi għandek bħalma qal ma nafx min qala nżejt min qala fuq The Age of Disclosure. Għal-inti għandek a bunch of monkeys qed jilagħbu with matchsticks aw playing with matchsticks. Fimt? Il-bombi atomiċi. Eżatt. Nifhem, jekk ikollna dit-teknoloġija naħseb bomba atomika oħra. Għax jekk toqgħod tara taħt atomic disclosure aw secrecy aw huma bħala Le, huma UFOs huma klassifikati daqs il-nuclear weapons ejwa. Ġifri da jrid ikollok high clearance tad-duluri biex tkun taf. Kien hemm nies li approachja Dan Fara għal Age of Disclosure u għalulu jekk niġu nitkellmu ma użawx il-kelma joqtluna, ma hekk ridu jfissru sejt kif qalu għall-kelma we cease to live xi ħaġa hekk. Taħseb li x'għandar Trump? We'll be unalive. Taħseb li x'għandar Trump? Ara, knowing mill-ftit ovvjament li insegwi u hekk, knowing kemmu bniedem Trump rani u lat miznix, mux miġnun. Imma rani u lat miznix u li nħobb inkun dejjem on top u dak. Naħseb li hemm ċans li huwa joħroġ jgħid li jisma' vera u dak. Però tittarka ħalluħx. Għax inti tinsiex dan huma is-sigriet qiegħed f'idejja handful of people illi unelected. Għax l-elected daw jinbidlu kull 4-8 snin. Insejt il-men dejt nisma' jitkellem qal li ħajħorġu ħajgħamel disclosure biex jallina minn Epstein Files. Ma dina mux dejjem eksejrin. Meta ħarġu l-Epstein Files qalu biex jaljenawna mill-UFOs. Il-UFOs issa jaljenawna mill-Epstein Files. Ġifieri jekk noqogħdu sejrin hekk dana dejjem hemm xi tip ta' aljenazzjoni fid-dinja. Ejju, vera. Misom jidru palissa. Da skont min qed jitkellem jekk qed nitkellmu jiena u inti sajan qed ngħidu mela biex jaljenaw mill-UFOs. Min ma jinteressax fil-UFOs u dawn l-affarijiet jgħidlek biex jaljenawna mill-Epstein Files. X'taħseb int kif mara ġifieri kollha disclosure dal-waqt? Fil-verità disclosure diġà ma. Nistennew sabiħ disclosure inti? Le. Sabiħ li jkollna għax tikkonferma dak li paspiċi will be vindicated. Da bħal meta jkun hemm koppja poġġuti kull ma jkun joqgħod it-titlu.
Mhux hekk, eżatt. Miż-żewġ. Tiġi uffiċjali. Fil-verità Fil-verità ma tagħmilx differenza. Fimt, ġifieri jiena joħroġ il-President u jgħid jiena ħsibtek ħassaqsini x'taħseb li jiġri wara d-disclosure. Business as usual ngħid. Hekk ngħid jien, ukoll tkellimna Amerika l-aħħar. Naħseb li business as usual, jekk hux ħassir disclosure, jiena naħseb li nemmen li huwa ħassir control disclosure, ġifieri mhux dik li konna din naħsbu qabel catastrophic disclosure. Għax di bil-force control tissir, ġifieri jridu joħorġu bil-mod drip feeding. Issa kemm ittija żmien ngħidlek in the next ngħidlek il-sena d-dieħla nkunu nafu pass ikbar, imma in the next 5 years naħseb ikollna disclosure ejwa. L-ewwel eżempju dejjem semma date 2027. Jiena tbiddilt ħafna femti fejn jidħollu Elizondo daw it-tip ta' nies. L-ewwel nett anki l-fatt li dejjem they are pushing the threat narrative illi inti dejjem dawn huma qishom xi għadu. Fil-verità ngħidu u nemmen illi huma NHIs. So għal UFOs huma mamulin minn NHIs jew whatever mamulin. Jien naf kultant naqas naqbad ngħid kreati, mamulin, maħdumin, jien naf fabbrikati, tuża kliem bil-way of thinking tagħna. Forsi daw qasem fabbrika li biex tagħmilhom daw il-UFOs u daw they just manifest themselves into being. Qed tissemmi di tal-fabbrika tal-UFOs, ma nafx hekk rajtx ta' Reddit li beda jikkumpar kien hemm wieħed ta' questionnaire fuq jistaqsuh in-nies u da qal li kien jaħdem fuq il-UFOs fuq Reddit. Ma nafx hekk rajtix. Li mbagħad sparixxa l-komment u l-post tiegħu. U bdew jgħidu user kollox. Bdew jgħidu li Matthew Brown. Ejwa. Ma nafx hekk rajt. Ejwa, żgur li rajta dik, mela, żgur li rajta. Taqbel magħha dik. Għax hemm ħafna similitajiet qabel ma ħareġ Matthew Brown. Ejja, ma forsi Matthew Brown ikkopja lejla. Fimt? Min pereżempju Matthew Brown, orrajt, smajt l-intervista tiegħu ma' George Knapp u ma' Jeremy Corbell. Kif spiċċaħħa l-intervista? And God exists. I mean, xattu x'jaqsam. Fimt? I mean, kienet komment out of point. God exists. Vera. Min naf biex forsi. Xrid jgħid biha God exists. Fimt fil-kuntest ta' UFOs aliens u daw l-affarijiet. Dal-aħħar segwejtu nara u tella ħafna simboli tal-mażuni u hekk. Ejja, u tella qed jitkellem fuq Abraxas u ħafna minn dal-affarijiet. Għal min ma jafx Abraxas huwa entità li skont il-kodba ġifieri, skont l-iskrittura jgħidlek li Abraxas huwa ekwivalenti tal-Alla l-Kreatur illi kien hemm hu Alla s-simbolu tiegħu huwa serduq mekk ipinġuh ġifieri għax taf l-inti demons ipinġuhom. L-għalet Abraxas it's not a demon, it's an archon. U meta ngħidu l-kelma archon huwa dak li qegħdin empower and control. Ġifieri huma dawn ngħidulhom sejħulhom entitajiet li jeżistew minn dejjem m'għandhomx bidu m'għandhomx tmiem. Edin hemmhekk qisu Alla huwa l-essenza tat-tajjeb u Abraxas huwa l-essenza tal-ħażin. Mbagħad narġa' nibda nistaqsi ħafna affarijiet oħra la Satana minnu, Luċifru minnu. Fimt daw l-affarijiet kollha. Fimt għaliex pereżempju naf demons bħal hemm ħafna smijiet jekk tara l-Book of Demonology. Semmilek pereżempju Azaktot li huwa l-iktar wieħed potenti. Orajt ma l-Abraxas allura kif fimt lim jiġi taħtu fuq. Fimt? Għax aħna orajt aħna dejjem nitkellmu fuq demons u hekk. X'inhu ma dawn id-demons? Fimt il-kelma demon. Fantasmi. Il-kelma demon hija kelma maqsuma fit-tnejn. De to deduct, to minus, negative, moon, the female spirit. The negative spirit. Demon. Issa demon ġejja mill-kelma daemon ukoll. U daemon huwa xi ħaġa. Ħanar kif ħanfissirha. Isni jiena qed
nibatlek messaġġ u qed nuża l-posta biex nibatlek dal-messaġġ. Huwa l-conveyor belt li jwassal. Issa aħna nafu li angels il-kelma angelos sewwa huwa messaġġier. Fimt? U aħna nafu li demons huma anġli li rribellaw kontra Alla u dejjem l-istess tejjer. Da s-sejba kif għattinti l-ġin, s-sejba anki stejjer Sumeri, Mesopotamiċi, ġifiri l-Indja għandhom l-istess, il-Hindu għandhom l-istess demons, il-Ċiniżi u l-Ġappuniżi għandhom, l-Eġizzjani għandhom id-demons tagħhom. Issa, li ġara meta qabdu daw l-ismijiet kollha, dawn il-demons kollha. U l-Knisja Kattolika x'għamlet, tefathom kollha taħt il-Horus huwa demon pereżempju. Fimt? Kollox kif Isis, Horus, Set, dawk huma kollha demons illum. Fimt? Loki pereżempju li huwa Thor. Sewwa Odin, dak huma kollha demons illum il-ġurnata, intefaw taħt dak il-file. Dan huma kollha demons. Jekk tmur tfittex il-ktieb tad-demonoloġija, daw l-ismijiet kollha ħsibhom hemmhekk. Well, ma jibdew, meta jibdilek dak the story of demonology, jgħidlek li mill-Mesopotamia, di xajtan. Xajtan, it's a spiritu. U l-diskanta kif jiddiskrivjom three being dark figures. Dejjem tlieta. Dark figures surrounded by light. Eżatt. Kif jista' jkun għandek tliet figuri suwet imdawrin bid-dawl. Ma daw huma affarijiet li ma tistax tispjegahom, fimt? U għax id-demonoloġija xi ħaġa vera interessanti, toġobni ħafna u xi darba nixtieq li niddiskuti ma' xi ħadd li nista' ngħidlek jifhem ħafna fuq dawn l-affarijiet. Għax id-demonoloġija u anki ġifieri angelic beings ħalli niġbduhom taħt kappell wieħed sewwa. Peress li l-lum għadin nitkellmu ħafna fuq il-UFOs u l-aliens li dawn huma jistgħu jkunu angelic or demonic. Fimt? Inti tittara fil-passat xi skritturi hemm u x'knowledge hemm fuq dawn id-demons u angels minn fejn ġew minn fejn oriġinaw. Sewwa? Illi hemm min jgħidlek li dawn huma physical beings, mhumiex spiritual. Fimt? Allora x'inhu huma daw l-angels and demons? Huma daw l-aljeni li qegħdin insejħullhom aljeni aħna? Di problema oħra, eżempju, qarajt aħna ngħidu li x-xjatan huma ħżien u x'hekk. Għax di nsiba naqa' diffiċli. Forsi aħna din fuq il-naħa ħażina. Ara, titintik argument jekk taqra l-Eżodu, sewwa? U meta Alla bat il-pjagi fuq l-Eġizzjani. Alla bat il-wieħed mill-anġli tiegħu l-anġlu tal-mewt bat biex joqtol l-ewwel wil tal-Farawni. Ma bax demonju. Anġlu sejjaħlu. Fimt? Hemm min jgħidlek ukoll l-anġli m'għandhom sess. Pereżempju dik oħra. Ġuża mifsud. Hekk kienet tajt. Bla żokra. Ma nafix. Adam u Evu ma stax kellhom iż-żokra kreħħom Alla. Fimt? Dik oħra. Tipo, issa, l-anġli, għax il-bniedem dejjem pinġihom l-anġli bħala figura ta' bniedem bil-ġwienaħ. Għaliex, għax fil-Bibja mhux hekk msemmin, mhux hekk iddeskrivuti. Iddeskrivuti li dawn huma xi ħaġa kbira, eżek qed tara kważi a nuclear power source. Kważi. Rota ġorota ħafna jnejn, sa meta ngħidu ħafna jnej. Għax inti għat li l-ewwel għat li demon huwa l-għadu. Satana huwa għadu, għax Satana huwa jien nista' nkun Satana u inti tista' tkun Satana. Satana tfisser the opponent. Is-sinti skont mill-mangolo tħares leha għax jekk jiena u inti qegħdin fi gwerra ma' xulxin. Inti Satana tiegħi u jien Satana tiegħek. Fimti ġifieri, allura tgħidli Satana huwa entità. Ma naħsibx li huwa entità. U iktar isem terminoloġija biex inti tajjat lill-opponent tiegħek ittieħ label. Fimt? Issa,
Luċifru huwa differenti minn Satana, għalkemm in-nies jaħsbu li Luċifru u Satana huma l-istess ħaġa, da ovvjament. Aħna xed ngħidu x'hemm miktub għax in-nies jaqbdu jitfgħu kollox taħt keffa waħda. Sewwa, Luċifru u Satana mhumiex l-istess entità, għaliex għax Satana mhuwiex entità. It's not an entity, it's Spiritual. Le, it's a source, it's a label li tagħti l xi ħaġa li hija kontrik. Luċifru on the other hand huwa knowledge. ħanajdulu alright, huwa ħanajdulu dak li tal-intelligenza n-nar sewwa Hephaestus għax hemm ħafna smijiet tal-Luċifru fil-verità. Mela Hephaestus huwa l-alla Hephaestus. Le, Hephaestus huwa l-alla tan-nar. Huwa kien xtajlu huwa li jaħdem il-ħadit għaw xil-Madonna jgħidu. Ħaddiet. Sewwa u l-alla ħaddiet. Imma dija simboloġija kollha x'in-nar huwa. Sewwa meta nitkellmu fuq l-ilsin tan-nar huwa l-erf. Fil-fatt il-kelma serafim, serap. Għandek il-kelma serp, u seraf li huwa nar. Fimt, daw ma kollha simbolizmi. Mela, is-serp huwa assoċjat ma' Luċifru, huwa dak li ttanta lil-Eva u l-Adam, whatever fil-ġnien tal-Eden. Ma fil-verità, il-kelma seraf, it's a winged, tarġa feathered anzi iktar minn winged, serpent. U fejn sebuħ da? Minna, dak kollu translations mill-Grek. Ma fejn sebuħ eżiet, the feather serpent? Oh, Aztek, Inkas, Majas, kolla. Kolla the feather. Kolla, anke l-Eġizzjani. Anki jismu is-simbolu tas-serp, huwa simbolu. Is-serp tal-ġwiena, huwa simbolu ta' erf. Dragoni ċajna, proset. Fimt? Ejwe, issa tfakkarni inti tħalt fiha di. Issa draguni ċajna, daw kienu jarawhom daw id-draguni għaliex id-draguni ssibhom kważi fil-kulturi kollha. Ma barra ta' San George krokodil qatel jew xi Komodo dragon. Jew ħajoffendu. Ejwe, la ħajamlulek. Iġifieri id-draguni li huwa simbolu tad-demons, tad-demoni, sewwa. Jista' jkun illi x'kienu għadin jaraw daw, qed jippruvaw jispjegawlek lilek. Immaġina inti, nies primittivi li qatt maraw ajruplani affarijiet teknoloġiċi. Jistgħu jkunu UFOs illi daw qegħdin nisejħulhom draguni. Fimt, ċajna mimlijin simbolu ta' draguni. Fimt, Azteks, Inkas, Majas, kollha draguni, kollha jsemmuhom draguni. Fimt? Hemm dawn il-ħafna meta tibda taqqat il-jigsaw puzzle kollha u inti tibda tallaċċhom ma' dak li qegħdin naraw illum, jista' jkun l-lak kollu dawk il-fenomeni l-antiki huma l-istess ħaġa li qegħdin naraw illum, huma ma kellhomx kliem biex jispjegawhom. Din nagħmlu podcast fuq id-demonoloġija. Hija d-demonoloġija tinteressani immensely. Ħafna tinteressani u rajt ħafna fuq demonoloġija, x'inhu huwa demon, ġifieri, ovvjament da m'hemm xejn pruvat. Però dik li bdejt ngħidlek demon xi tfisser demon sewwa, jiena naħseb kif naraħħajn għalkemm demon it's a physical entity, sewwa mhux bħal xitan li it's a spiritual entity, sewwa. Li demon huwa inti stess, l-alter ego tiegħek, li inti jekk ittieħ importanza u jieħu over. Per eżempju, correct me if I'm wrong, għax inti tifhem iktar minni fuqha, fil-reliġjon Musulmana isemmu alkohol. Alkohol, sewwa l-kelma minn hemm ġej alkohol. Alkohol huwa demon, huwa ġinn. Il-ġinn, l-alkohol ġinn. Eżatt, dik oħra, l-alkohol huwa ġinn. Issa, alkohol għalihom tfisser illi meta inti tixrob l-alkohol, dak li l-lum nsejħulu alkohol, inti titlef il-kontroll
U l-alter ego tiegħek xiġri meta bnidem fis-sagra. Mhux hekk. Fimt? L-alter ego tiegħu jieħu over. Over. Allora tarhom is-simbolizmi kif huma meta aħna nitkellmu x'aħna nużaw il-kliem alkohol qasna fuq xi tfisser. Fimt? Mhux hekk. Le, minn hemmhekk ġejja. Minn hemm ġejja. Eżatt. Fimt? Jekk toqgħod tinnot din qabdu għadar boħra x'ħanibqgħu sejrin fuq għażgur. Imma jekk tara kien hemm sezzjoni ta' Musulmani, eżempju l-ħaxħaxin kienu jsejħulu. U x'inhu huwa da? Għandek il-Musulmani bħal Xiti, is-Sunni u għandek fazzjonijiet differenti, fim? U bat għandek is-Sufi, dawk kollha jipprattikaw jużaw il-Koran, jużaw il-kelma tal-lawek, u bat jipprattikaw rituals differenti, fim? Issa l-ħaxħaxin, minn hemmhekk ġejja assassin. Issa l-ħaxħaxin kienu jimmeditaw u jaqraw il-Koran u hekk u jitolbu, imma inverted commas kien jipejpu l-ħaxixa. ħaxħaxin. All right. Fimta? Hemm evidenza eżempju li ħaxħaxin kienu jisek qed tara ġieli labta dik il-logħba Madonna għalla bħalissa. Assassin's Creed. Jisek tara l-Assassin's Creed. Ekki, jenu, kienu jkunu lesti li biex jimutu, eżempju, fl-axħar ta' test tal-ħaxħaxin biex juru l-talej Alla u li huma lesti għal kollox, kien jaqbad nej mill-grupp, per eżempju, li jkun qed jgħallem l-imam tagħhom u jgħidulhom qabżu. U kienu jaqbżu. Jekk ma jaqbżux, they failed the test. Ġifier daw. Naqsi bqaħaj. Naqsi bqaħaj, imma. Mux hekk. Ma kienu jaqbżu jmutu. Anki per eżempju, jekk l-imam jgħidlek ejja lura, jew kellek ma jgħidlek ejja lura, tiġi lura inti sewwa. Jekk ma jgħidlek xejn, jgħidlek muroqtol lil dak u xejn, inti awtomatikament tagħmel termination. Ġifieri jagħmlu suwiċidju kienu. Jew imutu waqt il-ġdida apposta. Imma it-task tiegħu jekk jgħidlek terġa' tiġi lura, fimti jew ma jgħidlek xejn. Inti nsemmek xogħolok daqshekk. Self-destruct. Bħal Terminator. Nirringrazzjakom, guys. Grazzi, Kate. Għal dejjem. Dal-aħħar tajtna 4 podcast tal-Ostja. Ħirġin naħra. U ġejjin iktar. Nirringrazzjakom, guys. U narawkom.